Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm qed jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Elmli, All-Italja, Le Naturelle, Valio, Strand Palace Agencies Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Gregand Elul. Kif għana nisper li kulħadd tajjeb inlesta li mal-programm ieħor What's Cooking me Emanuel għal 25 minuta. Illum fuq it-talba tagħkom għandi cake speċjali. Ħafna minnkom battuli messaġġ jew xi ħaġa privat fuq il-Facebook page tal-aħħar 6 xhur biex nagħmlu celebration cake imżejjen. Illum nixtieq nagħmlilkom cake speċjali kif inħobb nagħmlu jien u ħanagħmel figure jew letter cake. Fuq dal-cake se jkun imqatta forma ta' dik littra dik il-persuna li qegħdin jiċċelebraw żmienhom jista' jkun għal xi anniversarju u tagħmel żewġ it-tried. Insomma, dak huwa l-cake li se nagħmlu u llum se nkun qed nagħmel il-sponge, il-chocolate sponge favorit tiegħi, my super moist chocolate cake. Nibdew, dir-riċetta huwa faċli ħafna, sempliċement kull ma rridu nagħmlu naqbdu l-ingredjenti nixfin u nħawduhom. U mbagħad inħawdu l-ingredjenti l-imxarbin u nħawduhom. Inħawduhom flimkien u fl-aħħar inżidu kikra kafe jaħraq. Inħawduh u driġġu l-forn. Riċetta sempliċi u vera tajba. Ħanibdew bl-ingredjenti nixfin. Mela jiena hawnhekk ħanagħmel hekk ara ġol magna, ġol bowl ħanżid 7 gramma kokkodina. Għandi 3 kuċċarini baking powder u kuċċarina bicarbonate of soda. Għandna bżonn 450 gramma sokkor kasta. Jien dejjem nuża kasta għal min jara l-programm, rarissimu li nuża l-granulated. Ħanżidu tqiq u tqiq għandna 525. 525 huwa plain. Tajjeb ħafna. Li sa nagħmel ġasta nħawwadhom flimkien. Ġast biex ninkorporaw kollox flimkien u dik il-kokkodina titħol ukoll ma' tqiq. Issa, ħankun qed nuża l-coconut oil għal din riċetta wkoll illum. Dak huwa lest. Mela hawnhekk ħanagħmlu l-ingredjenti nixfin. Issa hawnhekk jien għandi lest miżun 250 gramma jew millilitru coconut oil, 250 gramma. Mela dak huwa l-coconut oil ħanisbarazza ftit għax hawn naqra imbarazz. Mela kull ma fadal li nżidu bħala ingredjenti mxarbin kienna l-coconut milk, għandna l-bajt, għandna l-kafe li sa nżidu fl-aħħar u għandna l-ħalib. Jien illum sa nkun qed nuża oat milk. Fudi jista' jkun ħalib normali, oat, rice, coconut, li tridu intkom. Mela dan għandi bżonn niżnu. Mela jien għandi bżonn 270 gramma ħalib. Mela ħanamlu 0. Ejja. Tajjeb. Mela 270 gramma. Tajjeb. Mela għandna l-coconut oil, il-ħalib, għandna il-bajt li sa nitfgħu issa għandna bżonn 3 bajdiet. 1, 2, 3. Kif għatilkom, this is my super moist cake, huwa cake ta' ċikolata verament tajjeb. Għal min għandu l-ktieb tiegħi għandi il-chocolate ganache cake huwa simili ħafna. Il-fatt li inti fl-aħħar iżid il-misħun f'dal-każ qed inżid il-kafe jaħraq, fil-ktieb tiegħi hemm il-misħun biss. Imma l-fatt li titfalu il-kafe jgħin fit-toma ukoll
il-kafe ittieħ toma iktar x'issa nagħmel, ħanitfa' ftit minn dit taħlita fil-qiegħ. U koma sa nagħmel issa inħawwat. Minuta, ġasta kemm kollox inkorpora. Fl-aħħar ħin inżidu tazza kafe jaħraq u ġol forn 180 grad Celsius jien ħa nagħmel żewġ pjanċi kbar, okay? Ovvjament il-kejk irid ikun kbir biżżejjed biex naqtaw litra li għandna bżonn. Di riċetta tagħmel żewġ folji, żewġ pjanċi, okay? Mela ħanżid il-kafe u dan lest għal ġol forn. 30 minuta 180 grad Celsius għandi 2 lesti diġà. Jien hawnhekk għandi id-double cream qed intella ħamel jien hawnhekk użajt żewġ pots double cream, importanti li jkun double għax ma titlax. Issa li sa nagħmel ħanżid ftit vanilla u għandi qisu żewġ imaref icing sugar. Meta nħawdu l-krema dejjem u għajtjeb nżidu naqra icing sugar u dik naqra vanilla. U ħantella huwa stiff peaks. Għannuqot inħares li għannuqot attent li ma ntellaħiex iż-żejt jew ftit. Issa, dan it-tip ta' celebration cake li din namlu l-lum. Ħan nispjegalkom eżatti x'sa nagħmlu. Mela, kena icing sugar, vanilla u 2 pots double cream. Dak il-cake li sajjarna għatlek li noħorġu żewġ folji li għamiltu huwa dan. Importanti li t-tray ikun kbir biżżejjed biex il-litra li sa nużaw ikun kbir biżejjed, tagħmlux kbir iż-żejjed. Issa ovvjament skont litra li għamilt, jien qattajt bil-karta strazza tista' tużaw kartuna, jien qattajt il-forma, jien ħankun qed nagħmel il-litra M. Mela twejta fin-nofs, għamilt nofs l-M, tajta u ħriġta. Issa din impoġġuha fuq is-sponge cake. Importanti li naqtaw l-tarf it-truf kollha u naqtaw il-forma tal-M li għamilt jien hawnhekk. U jien għandi 2, għalhekk għattilkom li għandna bżonn żewġ folji sponge. Ir-riċetti hija kbira biżżejjed biex nagħmlu dawn iż-żewġ forom, okay? Issa, hekk sa tagħmlu dawn il-cakejiet spiss, dawn tista' tagħmluhom mill-kartun u żommhom vurdieri. Issa, nistgħu nagħmlu double letters, single letters, numri. Jien illum qed nagħmel emma ma tista' tagħmel 4, il-numru 4. Għal il-birthday, il-żmien, il-age, nistgħu nagħmlu żewġ cake, żewġ xi tipo engagement jew wedding li tridu intkom. Importanti, din importanti ħafna li l-board jidħollok ġol fridge. Mhux tagħmel xi cake sabiħ enormi kbir. U mbagħad tiftaħ il-fridge u ma joqgħodx. So hekk sa tagħmluha importanti li l-board jitol dan huwa kbir biżejjed biex jitol ġol fridge tiegħek, issa ma nafx hekk il-fridge tiegħek l-istess size, tista' tkun ikbar jew iżgħar. Hekk se tagħmluhom doppji itri jew doppji numri, intikom pari li l-cake ikun ħafna iżgħar jew tagħmlu żewġ boards, waħda l kull numru jew ittra. Ħanibdew mela. Jien hawnhekk tajt il-forma tal-cake. Hawnhekk għandi stock syrup li għamilt jien, okay? Dan għandu meta sajjartu għandi nofs il-kwantità ta' zokkor għal ilma. Kelli il-bastun tal-kannella u kelli ftit il-qoxra mhux maħkuka ma' qoxra sħiħa tal-ummija. Għamilthom fuq in-nar u sajjarthom għal xi 10 minuti. Hekk tridu tistgħu titfgħu xi xorb ukoll, importanti li l-cake inxarbuh ħalli jidher iktar moist. Issa dak il-ġam li għamilna qabel huwa dan. Dan huwa l-ġam, ara kif jiġi. Spiss għamilt il-ġam fuq il-programm, ħanaqbdu ftit minnu u nagħmluh fuq il-cake. Tistgħu tużaw ġam tal-fliexkun, vażett lest. Imma jien qed norikom kif nagħmlu ġam? Aħna hu, ovvjament. Issa jien użajt il-frott tal-friża, inkom tista' tużaw il-frott frisk. Bħalissa hu il-frawli. U jien għandi frawli fuq il-mejda. Tajjeb. All right. Inħobb li nidħol ftit mill-ġemp. Issa, ħanaqbdu l-krema għandi piping bag li mwieħed u ħanorikom kif nimlewh.
Importanti li l-krema tkun stiff biżejjed. Kull ma ħanamel sempliċi rosettes puliti id-dawra kollha u dawn nagħmluhom puliti għax dawn sa jidhru. Tajjeb. Issek trid fin-nofs fejn għandna l-ġam tista' tagħmel chocolate spread, xi biscoff spread, xi tomit oħrajn. Tistgħu tagħmlu literalment li tridu intkom. Issa li sa nagħmel ħankompli bil-krema Okay. U bil-mod naqbdu il-emmel oħra u nitfawha fuqha. Tista' terfaħħa il-kejk huwa morbidu vurdi kieku jien nagħmel kif qed nagħmel jien is-Sara. Voilà. Ħan nipprepara l-wiċċ ukoll bil-piping u niġu lura biex inżejnu għandi ħafna affarijiet tat-tiżjin. U jien hawnhekk bdejt inżejn il-kejk, ma ħanurikom x'għamilna sissa. Jien hawnhekk għandi l-kejk, ovvjament fil-wiċċ li għamilt pajpjaturi b'forom differenti u għażilt żewġ kuluri, għamilt il-cream, il-fresh cream weħida, u mbagħad għamil ftit mill-kulur miegħu. Illum nixtaw kuluri apposta għal dawn it-tip ta' krema. Issa illum għandi ħafna affarijiet differenti biex inżejjen. Għamilna dawn il-frowli tippjati ġo ċokkolata. Mara. Għamilna wkoll dawn il-loop. Ara kemm użbel għandi dawn il-forum ta' silikon. They're like jewels. Hawnhekk għandi dawn il-macaroons ukoll, għandi l-roża u għandi l-aħdar hawnhekk. Li sa nagħmel ħaniftaħhom. Ħanuża l-green u ħanuża r-roża, l-aħdar u l-roża. Għandi gold balls, ħafna affarijiet differenti se li għamilt ukoll. Taħħal ftit gold, u għandna l-ward bl-aħdar ukoll. Kelli ftit gold paint, edible dejjem, u għamilt dawn il-macaroons miżbwajn bid-deb u dawn jisom splashes ta' gold. Issa din hija arti, tibda titfa' l-affarijiet fuq xulxin fuq il-kejk. Mela ħanibda. Ħanamlu il-gold u rose. Ħannaqbdu, għandi ċikolata bajda. Nista' nfarku hekk ukoll. Tax se nagħmel ħanaqbad sikkina għax meta kissirta ma ġietniex daqshekk pulita. Nixtieq li tkun tidher naqra iktar smooth, tajjeb. U nibdew nżejdu hawnhekk, mela, jien dan vera nħobb nagħmlu hekk issa. Ħannaqbdu l-frowli. Dan huwa tip ta' kejk vera sabiħ. Tieħdu l-ħin biex iżżejnuh u verament jiġi attrajenti. Ftit wart. Macaroon, ħadra, xiktar. Ħansibu post għal dil-qalb. Wow. Tajjeb. X'sa nagħmlu? Biċċa ċikolata. Nagħmlu dik hawnhekk. Dik l-idea tibda żejjen, ara x'qed nagħmel jien, Marija għal fuqek. Okay? Tieħu naqra ħin mhux taġġel kif qed nagħmel jien, nieħdu naqra ħin. Mela ħanagħmlu waħda gold. Waħda gold tiġi hawnhekk. Warda oħra. U mal-wart ukoll nistgħu nitfgħu il-werqa. Għax il-werqa tagħmel ħafna sabiħ fuq dawn it-tip ta' cakes ukoll. Issa importanti, hekk se nagħmlu dawn it-tip ta' cakes,
il-fjuri importanti nixtru minn ċertu ħwienet u jkunu edible. Ekk inti sa taqta' dal-kejk u hemm xi ħaġa li mhix edible, bħal dawn il-fjuri jekk mhumiex edible, trid tneħħihom qabel taqta' u sservi l-kejk. Importanti ħafna. Issa x'sa nagħmlu? Waħda ħadra hawnhekk. Fraw l-oħra, qegħdin jgħiduli li fadal biss 2 minuti. Għax ovvjament meta tibda żejjen u tibda tparla l-ħin jibda jgħaddi bla doċċ. Mela ħankomplu. Issa li għamilt ukoll hija forma ta' M. U jiena hawnhekk għamilt plakka għal dik il-persuna hi jisimha Michelle. Iżda din dil-Michelle jien invvintajta. Għamilt plakka biex sugar paste u meta nżejnu nħallu spazju li nistgħu nitfgħu il-plakka jew tmur fuqha jew tmur fil-ġemp fuq il-bord. Jien se nagħmilha fuqha. Ħankompli nżejjen jien. Mela, ħanamlu macaroon gold hawn. Xiktar, għandi dawn il-blalin, gold, u weraq differenti. X'sa nagħmlu? Mela. Mhux qed minix panikjat, tajma nieħu iktar piċċir li nkun bil-kwit id-dar u nkun qed inżejjem dal-mod. Mela, ċokolata hemm, frawla oħra, dawn il-frawli vera tajbin. Dipped in white chocolate. Oh, wow. Verament qed jidher sabiħ. Mela, x'sa nitfgħu iktar? Iktar fjuri, ħanamlu warda hawnhekk. U l-ward nistgħu niftuhom hekk ara. Tara x'qed nagħmel jien ara minn warda magħluqa ġiet miftuħa. Wow, how nice. Issa jien li nagħmel il-wart meta nixtrih, naqtaw u nagħmlu ġol fridge ġo skotella bl-ilma u nsib li l-warda tibqa' li magħluqa kif irrida jien u fl-istess ħin tkun qed ittieqa l-ilma u tibqa' li vera tajba. Vudu jekk jien għandi cake għal weekend u forsi l-fjuri sibthom Wednesday jew Tuesday jekk taqtawhom u tagħmel kif qed ngħidilkom jien jibqgħu friski għal tul twil, għal ħin twil. Mela x'iktar, ħanamlu waħda oħra ħadra hawnhekk. Qegħdin jgħiduli wind up, insomma l-idea ħadtuha ħankompli nżejjed hawnhekk bil-mod u nagħlqu l-programm għal riklami b'dal-cake lest jibqgħu hemm. U nek għanna l-cake list, il-celebration cake bil-talba ta'kom, illum għamilna cake differenza, cake speċjali għal min qed jagħlaq żmienu bl-isem, bl-ittra tal-isem tagħhom jew inkella nistgħu nagħmluh forma ta' numru jew inkella doppju. Kif tridu intkom? Illum għamilt il-emma bil-plakka ta' Michelle. Għamilna chocolate super moist sponge, żewġ pjanċi imlejna bil-homemade jam kif ukoll il-double cream wipjata, u mbagħad żejjinna l-wiċċ hawnhekk bil-macaroons kolorati żbajt ftit bil-depp, kullu li huwa edible, għamla dawk il-jewels il-lub biċ-ċokolata rosa, il-wart, insomma mżejjen verament sempliċi u verament faċli biex nagħmlu. Nisper li ħadtu pjaċir, jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa dejla għall-programm ieħor What's Cooking. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Elmli, All-Italja, Le Naturelle, Valio, Strand Palace Agencies Limited, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Gregand Elul.